church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna għatina li nqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu lil kulħadd b'imħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li jwallam jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien marru jarfu lil David u jgħidulu il-qalb tal-Iżraelin daret għal wara Absalom. U David qal lill-qaddejja kollha tiegħu li kienu miegħu Ġerusalemm: Qumu ħanaħarbu għax m'hemmx ħelsien għalina minn quddiem Absalom. Fittxu għaġlu li ma jaġġilx aktar minna u jilħaqna u jġib il-ħsara fuqna u jaħbad tal-belt u jaddija minn xifer ix-xabla. David tala l-olja taż-żebbuġ, tila u jikpi, brasu mottija u miexi ħafi u baqgħu tilajn u jikpu. Il-poplu kollu li kien miegħu kulħadd brasu mottija. U s-Sultan David wasal sa Baħurim u joħroġ minn hemm raġel mit-tribù tal-familja ta' Sawl li kien jismu Simaj bin Ġera, miexi u jisħet u jwaddab iż-żrar għal David u għal qaddejja kollha tas-Sultan David u l-kotra kollha. Imma l-kotra kollha u l-qalbenin kienu madwaru fuq ix-xelluk u fuq il-lemin. U dan beda jgħid Simaj u jisħet: Itlaq lem, ja bniedem imċappas bid-dem, bniedem mill-ar. Ħajreġġa fuqek il-mulej id-dem kollu ta' dar Sawl li tħalt is-saltan floku u jagħti l-mulej is-saltla lill-ibnek Absalom. Arak issa fil-għali tiegħek għax int bniedem kollu dmija. U Abisaj bin Seruja għall-sultan: Għala dan il-kelb mejjet qiegħed jisħet lil sidi s-sultan. Ħammuru naqtallu rasu barra. U s-sultan wieġeb: X'hemm bejni u bejnkom u li Seruja? Jekk qiegħed jisħet aġornalu l-mulej. Isħet lil David. U min jista' jgħidlu
għax qiegħed tagħmel hekk. U David qal lill-Abisaj u lill-għaddejja tiegħu kollha: Araw, ibni li ħareġ mill-ġewwieni tiegħi qiegħed ifittix li ħajti, kemm aktar issa wieħed minnu lied Binjamin. Ħalluh jisħet għax hekk ordnalu l-mulej. Għandu mnejn il-mulej jisħet għajnejh fuq il-hemm tiegħi u jrodli il-ġid flok is-saħta tal-lum. U David u l-għaddej tiegħu baqgħu sejrin għal triqthom. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajl. Salm responsorjali. Ma nibżax mill-poplu sħiħ li jinġema' madwarikom trija flimkien. Ma nibżax mill-poplu sħiħ li jinġema' madwarikom trija. Kemm kotru mulej l-dewwa tiegħi, ħafna huma dawk li qamu għalija, ħafna huma dawk li jgħidu fuqi m'hemm salvazzjoni għalih falla flimkien. Ma nibżax mill-poplu sħiħ li jinġema' madwari kontrija. Immint mulej tarka madwari, inti l-ġieħ tiegħi, int terfali rasi, jien bleħen loli l-mulej insejjaħ u jweġibni mill-lolja mqazza tiegħu. Flimkien, ma nibżax mill-poplu sħiħ li jinġema' madwari kontrija. Immur nimtet u norqod u nqum għax il-mulej iżomni. Ma nibżax mill-poplu sħiħ li jinġema' madwari kontrija. Flimkien, ma nibżax mill-poplu sħiħ li jinġema' madwari kontrija. Profeta kbir għam fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Il-mulej ma'kom. Ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli tiegħu waslu x-xatt ieħor tal-baħar u ġew fil-pajjiż tal-Gerażin. Kif niżel mid-dgħajsa resa' fuqu wieħed li ħareġ mill-oqbra li kien maħkum minn spiritu ħażin. Dan kien jammar fl-oqbra u ħadd ma kien jista' jżommu marbut anqas b'katina għax bosta drabi laqgħu rabtuh biex kielu bil-ktajjen u kien jaqsam il-ktajjen u jkisser ix-xkiel u ħadd ma kellu l-ħila jżommu. Lejl u nar kien il-ħin kollu joqgħod qalb-l-oqbra jew fuq il-muntanji jixer u jqatta' ġismu biżrar. Kif lemaħ il-Ġesu mill-bogħod ġera lejh, ixteħed fart quddiem u għajjad beħen qawwi u qallu: Aħna x'għandna x'naqsmu, Ġesu, bina l-għoli. Aħlif li fuq Alla li ma taħqarnix, għax kien qallu: Oħroġ ja spiritu ħażin minn dan il-bniedem. Imbagħad staqsih: x'ismek? Wieġbu: Leġjun jisimni għax aħna ħafna. U beda jitolbu bil-ħerqa biex ma jkeċċihomx barra mill-pajjiż. Mela kien hemm merħla kbira ta' qżieqes tira mal-ġenb tal-għolja u l-ispirti talbu ħafna u qalulu: ibbatna lejn qżieqes ħanitlu fihom u ħallihom imorru. L-ispirti ħżiena ħarġu u daħlu fil-qżieqes u l-merħla li kienet ta' madwar 2000 ras inxteħtet għal-ġol baħar mill-lori tax-xaqliba u werqet fil-baħar. Ir-rajja tagħhom ħarbu u marru jxerdu l-aħbar mal-belt u l-irċiset u n-nies ġiet tara x'ġara. Ġew ħdej Ġesu u li dak li qabel kien maħkum mix-xitan u li kellu leġjun ġo fih rawh bil-qiegħda liebes u moħħu f'siktu u baqgħu bimluejn bil-biża'. In-nies li raw il-ġrajja qalulhom x'kien għadda mingħajr il-mxajtan u l-qżieqes. Imbagħad bdew jitolbu ħafna l-Ġesu biex iwarrab minn pajjiżhom. Kif kien tieqa fuq id-dgħajsa, dak li qabel kien maħkum bix-xitan beda jitolbu ħafna biex iħallih jibqa' miegħu. Iżdu ma ħallihx u qallu: Mur,
inġabar id-dar ma' niesek u jgħidilhom kull ma għamel miegħek il-mulej u kif ħenna lik. Dak telaq u beda jxandar fid-Dekapoli kemm kien għamel miegħu Ġesu u kulħadd staġeb. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Oħroġ ja spirtu ħażin minn dan il-bniedem. Dan huwa li Ġesu jgħid lil dan il-bniedem kif rajna fl-Evanġelju llum u huwa każ ta' Ġesu li jeħles lil bniedem minn dan l-ispirtu ħażin, anzi kif qal hawnhekk kellu spirti ħżiena fih. Ġesu kien qasam bid-dajsa il-baħar u issa mhux in-naħa tal-Ludija imma n-naħa l-oħra hemmhekk flimkien mad-dixxipli tiegħu. U mal-ewwel jersaq fuq dal-bniedem. U nafu li hawnhekk Ġesu bħalma għamel f'ċirkustanzi oħra, l-ewwel ħaġa li jagħmel huwa li lil dal-bniedem jeħilsu mill-ispirti ħżiena ta' ġo fih. Jien nixtieq illi inħarsu ftit lejn din il-ġrajja u naraw ukoll dak li tgħidilna għal-ħajja tagħna llum. L-ewwel nett l-ispirti ħżiena, il-preżenza tal-ħażen, tax-xitan, iġġib dejjem ħsara. Araw hawnhekk lil dal-bniedem kif irriduċietu. Sar bniedem mingħajr dinjità, jagħmel ħsara lilu nnifsu, għatta ġismu biż-żrar, jgħix fl-oqbra, ippruvaw in-nies iżommuh imma anki hemmhekk ma rnexxilhomx biex kielu l-gtajjen ikissirhom ukoll. Tal-bniedem minħabba il-xitan, minħabba l-ispirti ħżiena fih, dawn ġabulu ħsara kbira f'ħajtu. Mhux lilu biss, imma anki l-nies ta' madwar. Għax hawnhekk jgħid fir-rakkont kif kien ta' preokkupazzjoni anki għan-nies li kienu jgħixu hemmhekk. U biex tiġi enfasizzata wkoll din il-ħsara, naraw ġralhom ukoll dawn il-żieqes illi appena daħlu fihom l-ispirti ħżiena dawn tefgħu fil-baħar u għerqu. Dejjem għandna dan il-messaġġ importanti li l-ispirti ħżiena jagħmlu fina ħsara kbira, fina personali, fil-komunità, fl-ambjent ta' madwarna, dejjem iġibu l-ħsara. Uridu niftakru, speċjalment meta aħna nitkellmu fuq il-preżenza tax-xitan, illi x-xitan mhuwiex biss dawn il-każijiet bħal dan fejn kien ovvju minn barra li hemm preżenza ta' xi ħaġa ħażina kbira, preżenza tax-xitan. Imma x-xitan hu preżenti wkoll minn taħt bil-qerq. Fil-fatt, l-ikbar ħidma tiegħu hija proprju fejn ma jidirx. Bl-ingann. Li inti iġalek taħseb li ħaġa hija tajba u fil-fatt tkun ħażina. U għalhekk jingannak. Hemm hija l-ikbar preżenza tiegħu u għalhekk aħna rridu noqogħdu attenti mhux biss meta jkun hemm każijiet bħal dawn illi mhumiex daqshekk frekwenti, imma minn dak li jagħmel minn taħt
fina, jew f'madwarna, jew f'nies oħra li ġġib biss ħsara. L-ispirti ħżiena, l-ispirtu ta' mibeda, ta' egoizmu, ta' vendetta, l-ispirtu ta' konflitt ma' kulħadd, ta' diviżjoni. Hemm ikun qed jaħdem ix-xitan permezz ta' dawn l-ispirti ħżiena li kultant ikunu fina jew madwarna u għalhekk irridu noqogħdu dejjem attenti, speċjalment mill-għerq tax-xitan. Rasu lejn Ġesu u nindunaw kif Ġesu kull darba li jkun preżenti hu hemm preżenza li teħles lill-bniedem. Hawnhekk l ħaġa li jagħmel huwa li ħelsu il dal-bniedem mill-ispirti ħżiena. Għax il-preżenza tiegħu hija dejjem ta' mħabba kbira u b'din l-imħabba hu jeleb il-ħażen u jġib dan il-ħelsien. Ara x'bidla saret f'dan il-bniedem. Filli qed naqraw fil-bidu il-ħsara li kien jagħmel lilu nnifsu u anki il-sara li kien jagħmel l-oħrajn ukoll li ma kellhomx kwiet ħabba fih u filli meta Ġesu ħelsu mill-ispirti ħżiena sar bniedem. Hawnhekk għandna d-deskrizzjoni wkoll. Irawh qiegħed tal-kwiet issa bil-qiegħda liebes moħħu f'siktu. Ma mhux hekk biss. Mbagħad dik il-ħerqa wkoll li jimxi wara Ġesu u Ġesu jgħidlu le. Tiġix miegħi imma mur inġabar ma' niesek u jgħidilhom x'għamel il-mulej u dan jispiċċa apostlu tiegħu, apostlu ta' Ġesu. Illa li beda jxandar fid-Dekapoli kemm kien għamel miegħu Ġesu. Ara x'bidla seħħet permezz ta' Ġesu li dal-bniedem taħ il-ħelsien. Ejju nitolbu llum il-mulej, nitolbuh biex aħna wkoll dejjem narfuh bħala dak li lilna jsalvana, li lilna jeħlissna. Li lilna jgħinna biex neħilsu mill-ispirti ħżiena li f'ħajjitna iżommuna imxekklin, marbutin. Biex nistgħu ngħixu tas-sew bil-qawwa ta' Ġesu, ngħixu bħala wlied ħilsa ta' Alla. U nitolbuh ukoll talba li hija l-kontra ta' dak li għamlu n-nies hawnhekk. Innutaw hemm dik is-sentenza li iġiblek swit ta' qalb. Meta jgħidu wara dan kollu dew jitolbu ħafna l Ġesu biex iwarrab minn pajjiżhom. Għaliex? Għax dawn baqgħu bil-biża'. Effett anki tal-preżenza tax-xitan illi jxerret il-biża'. Dawn baqgħu mimlujin bil-biża' u allura qalulu aħjar titlaq. Frokk raw il-ġid li jagħmel u li dejjem tagħmel il-preżenza tiegħu qalulu biex iwarrab. Aħna t-talba tagħna tkun mulejjejna biex inti tkun tassew dak li lilna teħlisna u nitolbuh ibqa' magħna u twarrabx minn ħajjitna, twarrabx minn pajjiżna. Nessu s-sat tal-bid tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna dejjem napprezzaw il-preżenza tiegħek f'ħajjitna li lilna ġibilna dejjem il-ġid nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li għadin għall-kura barra minn Malta, nitolbuk biex tgħinhom u anki tgħin ukoll dawk li qegħdin joffru s-servizz tagħhom lilhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna dejjem naħdmu bi spirtu tajjeb, bi spirtu tiegħek
ħalli nxerdu madwarna il-paċi u l-ferħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej għas-saċerdoti tiegħek, nitolbu għas-saċerdoti biex jaqdu il-ministeru tagħhom b'ħafna mħabba, nitolbu għal dawk is-saċerdoti li għaddejjin minn diffikultajiet biex isibu fin-nies apprezzament, support, appoġġ u għajnuna fil-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi f'Ukrajna, fl-art imqazza f'Gaza, postijiet oħra fejn hemm ġitu l-vjolenza, nitolbuk għal dawk li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz li l-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem spiċċament bdew l-aħħar jiem biex int mulej tilqahom fih ħdanek ta' il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej jilqa' dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Imberek Alla l-dejjem. Fuq l-artal tiegħek mulej aħna qaddejja tiegħek qegħdna l-offerti tagħna. Fi ħnina tiegħek ilqaħħom u għamilhom is-sakrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqta ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nisqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma' qaddisilu l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għola ta' smewit. Mbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għola ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sienata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kullu l-kon minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara li klaħal kanċi reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kanċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Ħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U mitxu kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jsoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija ma' San Giuseppe, mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Amen. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dobietna bħalma naħfru il-minuħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saħħa, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn drubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li intrit fija, int li tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Ma jistaqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment.
ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti għawejtna bid-don tal-fidwa tagħna, għamen nitolbuk li bl-lajnuna s-salvazzjoni tagħna nitsaħħu dejjem fil-fidi vera, bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Dan ir-Rożarju nitolbu mod speċjali għas-saċerdoti biex il-mulejja tihom lajnuna fil-ministeru tagħhom u fil-ħajja tagħhom u speċjalment nitolbu għas-saċerdoti li għaddejjin minn diffikultajiet fil-ħajja tagħhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minn-nar tal-infern, u ġenera kollha u dawk li l-iktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun it-tritint kif fis-sema jta fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru il-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma tarbtana, dak it-twilet għanina li tikun bnidem bħalna, u Ġesu għafrinna dubietna ħarissa minna tal-infern, u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Sant Elisabetta. Is-sirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tidis qed nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum, atina llum, għafrinna dnubietna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum, atina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin,
issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina l-inti omna li kisma tal-btana ta' kitwilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dubitna ħarista minna tal-infern kull ġenera u kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missina inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina l-inti omna li kisma tal-btana dak itwilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dubitna ħarista minna tal-infern kull ġenera kollha u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju
jiddisputa mad-dotturi. Missina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tirisat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru il-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dubietna ħarisna min-nar tal-infern kull ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu norfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, Avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek u għanina oppija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa Missina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tirisat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-misriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu l-qattalbtana. Missier Eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu Qaddis Alla. Henna lina. Trinita Qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba.
Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tisħuq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tisħuq kull qima, Itlob għalina. xebba li tisħuq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mela ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf tanna li tneħħi drubijiet tad-dinja, Għafrinna nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi drubijiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi drubijiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina għaddisom Alla, Xikun jisqo inna dak li wedna Kristu. għattilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazzu glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngħaddu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba sammiki l-arkanġlu tħolalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Ntlawa fost it-tajja tas-sema itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-Feddej Warus tal-Verġni Marija lilek Alla fdalek li l-ibnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha mija Kristu trawwem bħala raġel adult. U mqaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għaqlana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeolata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu għalina. U għal tan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Altar, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirek kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-Lutur jistaħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.